Il-Prim Ministru għandu jaħtar bord ta' inkjesta dwar il-proġett tal-Power Station tal-Electrogas ħalli jeżamna l-proċessi u l-azzjonijiet politiċi, amministrattivi u kummerċjali li għandhom rabta mal-Power Station tal-gas kif ukoll xabbużi u ksur tal-liġi twettqu fil-proġett. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg waqt konferenza tal-aħbarijiet li matul tħabbar ukoll li ġiet ippreżentata mozzjoni parlamentari f'dan is-sens. Il-preżentazzjoni saret lill-Speaker Angelo Farrugia minn Bernard Grieg innifsu kif ukoll mill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Kerel Aquilina u Ryan Kallus. Preżenti wkoll il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Agius u l-Wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li b'din il-mozzjoni il-Prim Ministru Robert Abela għandu għażla jew ikompli jinħeba inkella jagħmel l-għażla tajba favur il-poplu kollu. Dan huwa ċans li qed nagħti lill-Prim Ministru li qegħdin nagħtu bħala oppożizzjoni il-Prim Ministru biex verament jekk tassew jemmen u jrid iwettaq dak li jippriedka li għandu għal qalbu lil pajjiżna, għandu għal qalbu lill poplu Malti u Awċi, issa huwa ċans illi propju jaċċetta illi din il-mozzjoni ma tkunx għażla tagħna biss imma tkun għażla unanima tal-Parlament kollu. Bernard Grieg qal li sa mit-twelid tiegħu dan il-proġett kien imdawwar b'ċirkostanzi dubjużi u għal dawn qed iħallas il-poplu b'91 miljun euro aktar fis-sena. U quddiem il-litanija ta' skużi li qed iġibu l-Ministri u s-Segretarji Parlamentari, illum dawn l-istess membri tal-Gvern Laburista għandhom iċ-ċans ikunu fuq in-naħa tajba tal-istorja. Dawn għandhom għażla u jien qed nistidinhom sabiex jew jibqgħu kompliċi ma' dan il-kuntratt jew inkella jagħtu verament importanza lill-interess pubbliku, lill-interess nazzjonali, lill-interess tal-Maltin u Awċin kollha. Min-naħa tiegħu Ryan Kallus elenka ta' raġunijiet li waslu lill-Oppożizzjoni Nazzjonalista tressaq din il-mozzjoni. Fosthom ufakkar fi żjara sigrita li Joseph Muscat u sħabu għamlu fl-Azerbajġan u li l-commissions minn dan il-proġett spiċċaw fil-kumpaniji sigriti li nfetħu fil-Panama. Fl-istess waqt il-Gvern Laburista rabat lil pajjiżna li jixtri minant l-Electrogas anke jekk l-interkonnektor ikun orħos. Ryan Kallus fakkar ukoll fil-garanzija bankarja ta' 360 miljun euro li jagħmel il-Gvern. Bl-Awditur Ġenerali ddikjara li din il-mossa kienet riskjuża ħafna l-pajjiż. Barra minn hekk il-proċess għall-għażla kien iffizzjat punti jinbidlu biex ikun ivvantaġġat il-konsorzju tal-Electrogas. Kerel Aquilina min-naħa tiegħu qal li bil-mozzjoni tagħha l-Oppożizzjoni qed turi li interessa mhux biss kif saru l-affarijiet iżda anke min għamilhom hekk kif hemm persuni għolja fil-Gvern li suppostraw li l-affarijiet ma jsirux kif fil-fatt saru. Fil-waqt li l-Prim Ministru qed jintalab jaħtar l-inkjesta fi żmien ġimagħtejn, il-bord m'għandux ikun marbut b'limiti ta' żmien. Fl-istess waqt qed jintalab jippreżenta rakkomandazzjonijiet lill-Speaker tal-Kamra. L-inkjesta għandha tkun waħda pubblika biex il-poplu ikun jaf il-verità u biex l-inkjesta tkun verament indipendenti, il-membri tal-bord għandhom jintgħażlu b'vot ta' 2/3 tal-Kamra u mhux esklusivament mill-Prim Ministru.